Illum se nagħtu ħarsa lejn kitbiet li huma differenti minn dawk li rajna sissa. Se nkopru kitbiet ta' vjaġġaturi differenti li kitbu dwar l-esperjenza tagħhom f'Malta, dwar dak li raw u missew. B'mod partikolari se nħarsu lejn il-ktieb tal-vjaġġatur Ungeriż Ivan Forrej. Qasam kbir ta' kodba li rigwardaw l-Gżejjer Maltin u qasam importanti huma l-kitbiet ta' viżitaturi, ta' vjaġġaturi illi kienu jiġu Malta, kienu jinkludu l-Malta bħala parti mill-vjaġġ tagħhom, parti mill-itinerarju tagħhom, jiġu Malta u numru mhux ħażin minnhom kienu jħallu il-memorja ta' dak li raw pubblikata. Jiġifieri dawn kienu jmorru lura pajjiżhom u jistampaw joħorġu ktieb fuq dal-vjaġġ li jkunu għamlu. Jiġifieri ħafna drabi dan il-ktieb ma jkunx inkludi biss lil Malta, l-kemm hemm minnhom ukoll li kienu fuq Malta biss. Imma ħafna minnhom jinkludulek l-Italja, Sqallija, Malta, kultant anke pajjiżi tal-Afrika ta' fuq. Imma jiġifieri dan huwa ġeneru importanti ħafna il għaliex pereżempju itik l-impressjonijiet minn barra. Jiġifieri dan mhux persuna Maltija, dan mhux kavallier illi qed jgħix Malta u qed jiddiskrivi, imma dan huwa persuna illi ġie minn barra huwa Taljan, huwa Franċiż, huwa Spanjol, huwa Ingliż, ġie Malta u qed itik l-impressjoni u kultant dawk l-affarijiet li aħna ma nagħtux każhom il-barrani jagħti każhom. U allura il-valur kbir ta' dawn il-kodba huwa id-dettall illi kultant aħna ma nagħtux każ. Id-dettall tal-kostumi, id-dettall tal-bini, id-dettall tal-ħajja fl-irħula, id-dettall tal-ħajja fil-belt. Dawn huma l-affarijiet li ħafna drabi ma tantx isibhom irrekordjati fid-dokumentazzjoni normali ħanajdu hekk. Kienet komuni f'dan il-perjodu li żgħażagħ nobbli jew li ġejjin mill-klassi għolja iżuru diversi pajjiżi konsidrati ta' kultura bħall-Italja, Franza u Spanja. Tradizzjoni tal-grantur kienet parti mill-proċess edukattiv. Jiġifieri biex inti jkollok edukazzjoni kompleta, speċjalment fil-kuntest tal-enlightenment, tal-nofs is-seklu 18 ħanajdu hekk, inti rid tivvjaġġa. Jiġifieri inti tivvjaġġa, toħroġ minn pajjiżek u tara pajjiżi oħra, pajjiżi b'kulturi differenti, eccetera. Ħafna minn dawn il-vjaġġi, pereżempju, l-Italja kienet post favorit ħafna għax għandek l-istorja klassika, l-fdalijiet Rumani, għandek il-Knisja Kattolika, eccetera. Il-Greċja wkoll, iktar u iktar, iżjed tard meta l-ħakma Ottomana bdiet tonqos, imma anke fil-perjodu Ottoman. Il-vantaġġ ta' Malta kien li Malta qiegħda preċiż taħt Sqallija u allura ħafna minn dawn il-vjaġġaturi kienu jagħmlu ħanajdu hekk dak l-isforz żejjed illi jiġu Malta wkoll. U Malta kienet magħrufa mħabba l-ordni. Jiġifieri Malta kellha l-fama illi għandek il-Kavalieri ta' San Ġwan, dan l-ordni kavalleres, dan l-ordni antik b'istorja kbira, il-fortifikazzjonijiet, eċċetera. Allura ħafna minn dawn il-vjaġġaturi illi kienu jinżlu fin-naħa t'isfel tal-Italja kienu wkoll jaslu fil-Gżejjer Maltin ukoll. Ħafna minn dawn il-vjaġġi kienu wkoll meqjusa bħala edukattivi. Naraw għaliex. Kienu edukattivi fis-sens illi il-persuna illi imrobbija f'ċertu kultura, fil-kultura ta' pajjiżha ħadd toħroġ mill-pajjiż u ħatara kulturi differenti. L-iskop huwa dejjem skop ta' ftuħ tal-moħħ illi inti qed tiftaħ, inti qed tesponi ruħek għal kulturi differenti illi jekk ma tagħmilx daw il-vjaġġi kontrarjament tal-lum ma kellekx prattikament mezz ieħor kif din il-ħaġa tista' takkwista. Min barra l-kidba, fuħut minn dawn id-deskrizzjonijiet nistgħu naraw ukoll l-element viżiv. Ħafna drabi dawn il-kodba tal-vjaġġi kienu jinkludu wkoll element viżiv. Ħafna drabi meta kienu jmorru lura pajjiżhom biex jippubblikaw daw il-memorji tagħhom, kienu jżommu djarji allura kienu ħajpubblikaw jew id-djarju sieħ jew parti mid-djar jew ittri li kienu jibgħatu lura lejn pajjiżhom. Ħafna drabi kienu jinkludu wkoll illustrazzjonijiet. Speċjalment meta l-vjaġġatur ikollu daqsxejn talent artistiku. Jiġifieri ħafna minnhom dawn numru mhux ħażin minnhom kienu wkoll ipinġu xenarji ta' dak il-pajjiż fejn ikunu marru. U allura mbagħad mal-ktieb jippubblikaw ukoll
daw l-immaġini illi jkunu għamlu. U dawn huma importanti ħafna. Jiġifieri inti m'għandekx biss allura deskrizzjoni ta' Malta miktuba, imma għandek ukoll illustrazzjonijiet illi ħafna drabi huma importanti kultant huma uniċi. Jiġifieri dak huwa element ta' dokumentazzjoni importanti. Hawnhekk inti għandek dokumentazzjoni ta' kif kienu attwalment daw il-postijiet li ħafna drabi l-ebda ammont ta' dokumentazzjoni verbali stampata ma tistattik. Kif ngħidu bl-Ingliż, a picture speaks 1,000 words. F'dal kuntest ċertament għandhom l-importanza tagħhom. Fost dawn il-vjaġġaturi insibu li l-Gżejjer Maltin kienu popolari immens mal-vjaġġaturi Franċiżi. L-ewwel nett Malta kienet magħrufa. Nista' kavallieri li kienu Malta minn pajjiżi differenti mill-Ewropa. L-assedju l-kbir tal-1565 l-Ewropa kollha kienet taf bih. Kienu wkoll żmien tal-Grand Tour. U Malta daħlet ukoll għax għamlu żmien kienu jaslu Saqalija. Malta saret ukoll parti minn din il-Grand Tour. Mela għal dawn ir-raġunijiet kollha Malta kienet popolari u speċjalment mal-vjaġġaturi Franċiżi, anke għaliex Malta l-iktar fis-seklu 18 l-iktar kavallieri numerużi kienu l-Franċiżi. Kif qed naraw minn daw il-ftit kotba li għandna qudiemna miktubin minn diversi awturi Franċiżi, ħanibdew minn Januel. Januel kien pittur u arkitett u mhux biss kien jiddeskrivi ma kien ukoll ipinġi fi planx jgħidulhom kbar. Issa Uel kien pittur stess. Ieħor huwa Denon, pereżempju. Denon Franċiż kien l-ewwel direttur tal-Mużew tal-Louvre, kien artist u ukoll ġie hawn Malta u kiteb il-ktieb ta' vjaġġi tiegħu fuq Sqallija u fuq Malta. Comme de Borch dan kien Pollak, imma kiteb bil-Franċiż. Għaliex kif nafu fis-seklu 18 il-Franċiż kien il-lingwa franka ta' bejn in-nies intellettwali kollha. Imbagħad se nsemmi wkoll żewġ vjaġġaturi. Wieħed Ġermaniż, Johann Hermann von Diesel, Ried Diesel, u l-ieħor Patrick Bryden Ingliż. Dawn kitbu bil-lingwa tagħhom, però tant ġew tradotti bil-Franċiż tista' tgħid immedjatament illi ta' min isemmihom ukoll. U insemmi oħrajn li kienu kavallieri li allura min jiddeskrivi kif wasal hawn Malta u da kollu. Però l-iktar tnej li kitbu fit-tul huma Deodat Dolomieu u François Emmanuel Guignard de Saint-Priest li ħalla Malt par un voyageur français iktib tiegħu jagħtaw. Li hu interessanti f'dan l-aħħar ktieb huwa li dan ġie ippubblikat hawn Malta fl-1791. Wieħed minn dawn il-vjaġġaturi huwa il-konti Ungeriż Ivan Forrej de Soborsan li żar Malta fl-1842. Min kien dan il-bniedem u x'rabta kellu ma' Malta? Ivan Forrej kien konti Ungeriż, kienu familja sinjura ħafna u kienu joqogħdu Saborsin. Saborsin illum il-ġurnata mhux qiegħed l-Ungerija, qiegħda r-Rumanija. Imma dak iż-żmien kien l-Imperju Awstro-Ungariku, allura ma kienx hemm distinzjoni bejnhom. Infatti ħafna drabi biex ngħidlek iċ-ċentru kulturali kien Vienna, mhux fej l-Ungerija u laqas ir-Rumanija. Missieru kien Andras u ommu kienet Julia Brunswick, kontessa. Kellu oħtu jisimha Julia wkoll bħal ommu u da twilet l-1817 u miżżaj miskin għax miet fl-1852. U on his way biex ngħidlek kellu jaqaf Malta biex imbagħad jistenna vapur biex minn hawn jieħdu l-Eġittu. U dana
prepara dil-vjaġġ fl-1842, ġifri kellu biss 25 sena. U ġi ma' żewġ ħbieb tiegħu 2 kontijiet ukoll nobli bħalu u ġew flimkien biex imbagħad minn hawn imorru. Però malli peress li hu kien pittur u kien iħobb ipinġi, sakemm kien Malta kien għamel xi watercolors taf inti dak iż-żmien ma kienx hawn il-kamera, allura kien jekk inti għandek xena titpinġiha. Fatti ħafna drabi kien jieħdu magħhom artisti. Forrej ma kienx qed jivvjaġġa waħdu, miegħu kellu xi ħbieb, fosthom l-artist Joseph Heike. Dana kif għadt Ivan Forrej kien artista u naħseb jiena jgħidlek nista' nagħmel l-illustrazzjonijiet jien. Però mbagħad naħseb bejniethom iddeċidew li jieħdu xorta artista magħhom u ħadu lil Joseph Heike biex jagħmel ukoll illustrazzjonijiet watercolors huwa wkoll. U Heike kien għamel il-litografiji hu. Jiġifieri kellu l-istampi biex ngħidlek il-watercolors ta' Ivan Forrej. U raġa pinġihom biex ngħidlek fuq il-ġebla biex imbagħad ikunu jistgħu jistampaw kopji minnhom. Heike li għamel ma żammx biss id-disinji ta' Forrej imma l-labara fuqhom. Eżempju, Forrej kien penġa ċerti figuri biss, il-persuna biss. Forrej għamel il-background, għamel il-setting biex joħloq kuntest ta' il-persuna li qed juri fejn qiegħda, speċjalment f'pajjiżi tal-Orjent jew anke f'Malta. Dal-ktieb huwa il-kontribut ta' żewġ artisti, Forrej u Heike, meta naraw l-illustrazzjonijiet. It-teknika li uża Heike biex tiġi stampata dal-ktieb, l-istampi f'dal-ktieb, jgħidu l-litografija. Ġifieri, Heike għamel id-disinji li huma ispirati minn dawk ta' Forrej għallibhom ħarsu n-naħa l-oħra biex imbagħad ġew ikkupjati fuq dak li ngħidulu matrix li fil-każ tal-litografija huwa l-ġebla. Il-litografija ġiet inventata lejn l-aħħar tas-seklu 18 u kienet teknika innovattiva immens u popolari immens għax waqt li qabel kellna l-istampar fuq il-pjanċi jew tal-injam jew tal-ram tal-metall li kienu minnhom kont stajt toħroġ numru limitat ta' stampi ta' prints, bil-litografija stajt toħroġ eluf. Għax il-ġebla li fuqha tkun hemm id-disinn ma tiddiżintegrax daqshekk malajr. U it-teknika tal-litografija hija bbażata fuq il-kunċett ta' żejt u ilma ma jitħaltux. L-artist li jagħmel id-disinn li qed jieħu minn fuq xi drawing, xi watercolor bħal ta' Forrej, jikkupjah bil-krejon taż-żejt fuq il-ġebla. U mbagħad meta jiġi biex jistampa, jixarrab il-ġebla u jgħaddi roller bil-linka bażata fuq iż-żejt. Allura il-linka taż-żejt ħa teħel biss mal-krejon biż-żejt, mhux se teħel mal-bqija tal-ġebla li hija mxarba għax żejt u l-ilma ma jitħaltux. Mbagħad tqiegħed karta fuq il-ġebla u di jgħadduha minn ġo pressa apposta għall-litografija. U bil-pressure il-linka minn fuq il-ġebla tiġi trasferita fuq il-karta. F'dan il-kuntest tal-ktieb bl-illustrazzjonijiet wara d-disinji ta' Forrej, intużat iżjed minn ġebla waħda għax għandna iżjed minn kulur wieħed. Għal kull kulur trid ikollok ġebla differenti. U f'dan l-album għandna bej 3 u 4 skont l-illustrazzjonijiet. U tinduna li jintużaw iżjed minn waħda għax, eżempju, hemm ċerti xeni bħal dik tal-kwarantina f'Malta fej tara l-aħmar, il-kulur l-aħmar, qiegħed naqra fil-ġemp mhux eżatt fej kellu jiġi fuq ħdej l-iswed, eżempju. Allura meta jistampaw li jagħmlu jużaw l-istess karta, jistampaw fuq ġebla waħda, u mbagħad jistampaw fuq oħra u fuq oħra. Kollha kuluri differenti. Allura jridu jqogħdu attenti li l-karta dejjem qegħduha u l-ġebla dejjem qegħduhom fl-istess lok biex il-kuluri jiġu fuq xulxin.
Ma kultant ikun hemm daw il-letters tal-printing ngħidulhom aħna fej tiċċaqla naqra u dawn huma affarijiet interessanti li jgħinuk tiskopri t-teknika tal-litografija. Forrej kien ukoll artist u minn barra tpinġiet ta' Ħajke żid l-illustrazzjonijiet tiegħu wkoll. Iżda nagħtu ħarsa issa lejn id-deskrizzjonijiet infushom. Il-ktieb ma tantx ħarġu kopji minnu, kull ma kien hemm 100 kopja u kien expensive immens. Dak iż-żmien infatti l-inqas li kien jiswa huwa 80 florin li meta saqsejt kemm kienu qalu dak iż-żmien kont tixtri baqra dak il-flus. Ġifieri ara kemm kien expensive. Forraj kien barra li pinġi kien ukoll iżomm noti ta' fejn mar u fejn ma marx. U kien jikteb anke lill-oħtu. Jiġifieri fil-ktieb hemm ittri li kiteb lill-oħtu u hemm xi rakkonti dak li ra, mhux hawn Malta biss, imma anki l-Eġittu u l-Libja u hekk. Pereżempju, meta kienu ġejjin lura huma mill-Eġittu, peress li kienu ġejjin mill-Eġittu, hawn Malta kellu jagħmel kwarantina. U sintendi ma tantx ġbitu l-biċċa xogħol qiegħed isek ħabs. Però jirrakkonta f'waħda mill-littri lill-oħtu li għalkemm kien hemm midwejjaq ta' finti li inti maqful u hekk. Però qed jgħidilha kien hemm żewġ tfajliet qegħdin ukoll kwarantina u kienu biex ngħidlek jgħaddu żmien jipaxxu magħhom hekk fuq fil-post kien hemm isu veranda fejn jkunu jistgħu jitkellmu u dan. Jiġifieri dik biex ngħidlek għalmenu naqsitlu l-monotonija fil-fatt hemm litografija fejn juri lilhom qegħdin fil-kwarantina. Mhux biss hemm il-litografija imma wkoll sibna il-watercolor oriġinali li kien għamel Ivan Forraj. Forrej miet f'età żgħira ta' 35 sena. Kif spiċċa ġie ppubblikat xogħlu? Fil-fatt u il-litografiji li mbagħad wara ħareġ fil-ktieb ta' Forraj għax kif għadna Forraj miż-żgħir ta' 35 sena, mbagħad 7 snin wara ommu iddeċidiet li toħroġ ktieb in memorja biex tikkommemora lit-tifel tagħha. Kombinazzjoni wkoll barra li mietu ta' 35 sena kien miet ukoll neputieh ta' 19 sena. Jiġifieri kien hemm traġedja fil-familja msiekin. U di ridet toħroġ album biex tikkommemora lit-tnejn imma li żjed it-tifel tagħha. Kif għadna da miet żgħir ta' 35 sena kien mar jara il-Great Exhibition ta' Londra u ġej lura ħassu ħażin insomma u dan u miet. Infatti laqas jafu biex miet u kif miet. U ommu kienet tħobbu ħafna, tinsewx li dak iż-żminijiet ir-raġel fil-familja dejjem ikun l-preferut. U tant ħadita bi kbira li ridet tagħmel kommemorazzjoni tiegħu. U għamlet dil-kommemorazzjoni b'dal-ktieb li ħarġet. Issa dan hemm qassam għandu l-ewwel parti għandek biografija tiegħu biex ngħidlek. U di qabdet il-wieħed jiktibilha mill-littri li kiteb u milli tagħtu informazzjoni tal-familja u hekk. U mbagħad hemm dawn littri li kien kiteb lill-oħtu, u mbagħad hemm il-litografiji bil-kulur u ma' kull litografija hemm id-deskrizzjoni tal-litografija. Jiġifieri aħna pereżempju ta' Malta hemm 5. U ma' kull waħda hemm paġna bid-deskrizzjoni ta' dak li qed naraw. Kif għadna hemm waħda deskrizzjoni li qed jgħid li hija ta' Sant Anton imma l-istampa mhijiex ta' Sant Anton. Issa jew ħadu żball meta kienu qed jippreparaw il-ktieb u ħasbu li dik hija ta' Sant Anton imma mhuwiex. Però daqsxejn misterjuża għax dan għamilhom Joseph Ħajke. Ħajke kien miegħu hawn Malta ġifieri seta' ma nafx kif sar dan l-iżball.
Dik hija misteru. U nispera xi darba joħroġ il-raġuni għalih. Bla dubju dawn huma deskrizzjonijiet dettaljati, ritratti tas-soċjetà Maltija f'dan il-perjodu. Kif kienet il-ħajja f'dan iż-żmien? Jitkellem ftit fuq dan soċjetà Maltija. Ma tantx jgħid li huma biex ngħidlek foqra jew hekk ma jsemmix faqar jew dan. Sintendi jaf li kien hemm l-Ingliżi u dan. In-nies jgħid li huma b'saħħithom. Isemmi wkoll il-kuċċiera ta' dal-kalessi u kien jiskanta kif kienu jiġru mal-kaless u mhux jirkbu l-kaless. Kien jiskanta wkoll bit-tfal li kienu jiġru warahom u jgħidu dan ma jaqtawx qalbhom ġifieri u għandhom saħħa daqshekk li jibqgħu dan. Fej, pereżempju, f'deskrizzjoni oħra ta' Malta, ta' ħaddieħor li ġie Malta, jiddeskrivi l-mara Maltija, li ġeneralment jiddeskrivija bħala mara sabiħa, da ma jsemmix l-nisa Maltin. Bil-litografiji li hemm jidher li da għad il-belt u l-Furjana biss. U da mal 5 ijiem. U jien ngħid possibbli da allura ma ressaqx għal-menu dari kulħadd kien jimur sar-Rabat jara l-grotta ta' San Paolo. Però m'għandna xejn, għalija dik huwa daqsxejn misteru, tifhem, kif jista' jkun li da f'5 ijiem baqa' dejjem fl-akkwati ma ċaqlaqx mill-Furjana u l-Belt. Dik hija domanda jien naħseb għalhekk naħseb illi hemm xi watercolors u hekk illi għadhom mistura x'imkien xi privat għax ma jistax ikun dana ġifieri ġab l-istampa tal-kalessi u ma qabax kaless għax huma stess kienu jdu jmorru sar-Rabat kieku ħajjaqlaw lira u ma marx magħhom sar-Rabat ġeneralment tara stampa u rakkonti oħra dejjem jgħidulek morru sar-Rabat għaddejna meħli Sant-Anton u hekk tifhem. Mentri dan le, l-istampi li hemm kollha jew l-Furjana jew l-swar tal-Belt. Xejn stramba nara jiena. Minkejja li dan ix-xogħol huwa ta' meravilja, ftit huma n-nies li jafu bih. Il-ktib ta' Forrej ma tantx hu magħruf għas sempli raġuni illi ftit saru minnu kif għadd saru mit-kopja biss. Issa dam mill-kopja ikun hemm ħafna li jkunu żarmaħ biex jibgħu l-istampi għalihom, ġifieri jispiċċa ma tantx hemm, ġifieri niddubita kemm għad fadal sħaħ, niddubita kemm xerbajn fil-libreriji kollha. Jiena traċċajt 8 l-Ungerija u hemm wieħed sabiħ ħafna il-British Library. Din hija dil-kopja hija mill-kollezzjoni tal-Berganado. Dak naħseb ma nafx kif sema biha l-ewwel darba, kien dami fiċċa u mbagħad xi ħadd qallu li kien hemm wieħed għall-beħ u dak minnu fih xtraħ ġifieri u kellu kien ferħan bih, kien kellu bokka tajn bih, kien jurih il-kulħadd għax hija tant rari li ħadd ma jaf bih dal-ktieb. Issa l-fatt li jisteraħ kulħadd hija xi ħaġa ta' onur għal-pajjiż u għal-biblioteka biex hekk. Huwa ta' importanza li kotba bħal dawn jiġu esposti għall-poplu sabiex nifhmu aħjar dak li kien qed jiġri f'perjodi differenti. Fil-programm li jmiss se nħarsu lejn l-istorja ta' Malta ta' Pietru Paul Castagna. Għal darb'oħra.